Tlesta proġett li żviluppa soluzzjonijiet bl-użu tal-intelligenza artifiċjali għal bdoti bl-isem ta' Smart Artificial Pilot. Il-proġett irċieva madwar 200,000 euro grazzi għal programm ta' riċerka u l-innovazzjoni nazzjonali imsejjaħ Fusion. Il-proġett indirizza żewġ problemi li jistgħu jseħħu waqt titjira, it-telf tal-kontroll u t-telf tal-arfien. Għaldaqstant il-proġett ħareġ b'soluzzjonijiet li għajnu l-bdoti jifmu aħjar dak li jistgħu jagħmlu jekk l-awtomazzjoni tfalli. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti qal li dan huwa pass li qarreb lil bniedem lejn it-teknoloġija. Hawnhekk qed naraw li permezz tal-għajnuna li ta' l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija fejn qed nitkellmu fuq għajnuna finanzjarja ta' madwar 200,000 euro bejn l-Università ta' Malta kif ukoll l-industrija qed naraw li permezz ta' dawn il-fondi ġew mejjuna biex ġiet iżviluppata din it-teknoloġija anke permezz tal-intelligenza artifiċjali biex hekk anke tiżdied is-sigurtà fil-vjaġġi bl-ajru. Iċ-Chairman tal-MCST, Dr. Tonio Portuguese, qal li l-MCST se tkompli sservi bħala katalist fl-oqsma tar-riċerka u l-innovazzjoni. Dejjem qegħdin nippruvaw nippromovu, nġeddu l-innovazzjoni u nagħtu l-appoġġ kollu f'dan il-każ anki finanzjarju sostanzjali biex ikunu żviluppati proġetti innovattivi. L-Inġinier Jason Gauci, riċerkatur ta' Smart App, qal li l-programm wera ftit mill-benefiċċji li l-intelligenza artifiċjali tista' ġġib fil-kabina tal-bdoti. Naraw kif nistgħu ndaħlu il-teknoloġija tal-artificial intelligence ġewwa il-cockpit. Mhijiex proċess faċli li ddaħħal din tip ta' teknoloġija minħabba s-sigurtà, safety li hemm bżonn fl-ajruplan.